Id-deputat laburista Anton Refalo inħatar bħala Chairperson ta' Heritage Malta wara li Joseph Buttigieg inħatar Chairperson tal-Kumitat tal-Garanzija. Ħafna qed iqisu din il-mossa bħala tpattija għal fatt illi kien tħalla barra mill-kabinet ta' Muscat minkejja li hu kien l-aktar politiku laburista popolari f'Għawdex. Fl-elezzjoni ġenerali tas-sena li għaddiet Refalo kien kiseb il-fuq minn 4800 vot illi tawħu l-ewwel preferenza fil-waqt illi kien hemm 3100 persuna li tawlew il-preferenza tagħhom lil Justin Caruana. Anton Refalo huwa wieħed mill-aktar membri parlamentari veterani fejn flimkien mad-deputat laburista ieħor Joe Mizzi ilu jservi fil-Parlament sa mill-1987. Wara li Justin Caruana kienet inħatret Ministru għal Għawdex, kienet nidiet petizzjoni online li tgħid illi Anton Refalo huwa l-aktar wieħed li ġab voti minn Għawdex u li huwa tal-mistħija li tħalla barra mill-Kabinet. L-istess petizzjoni kienet qed tħeġġeġ lin-nies biex jiġġieldu għall-Ministru tal-Awċin.